qasira tal-ġeneru tal-ballati Maltin. Illum naraw in-narrattiva popolari bħala fenomenu soċjali ħaj, kuntest soċjali u storiku. Narawha tingħad, titanna jew tinstema' iju tiġi xi minn daqqiet żviluppata. Aktar ma jisimgħuha nies, aktar jiżdiedu interpretazzjonijiet. U kif jgħidilna Hans Gadamer, l-interpretazzjoni hija kreazzjoni. Il-ballati huma għana popolari narrattiv u performattiv fuq episodju wieħed tal-istorja, b'appell universali li fil-konċiżjoni tal-ħsieb u fis-sempliċità tal-istruttura tal-istil u tal-għażla tal-kliem mill-ħajja ta' kuljum fi ħarti verbali lis-samrek. Il-ballati ta' qabel it-tieni nofs tas-seklu 19 ħafna iqsar minn dawk ta' warahom. Wara bidu li jaħsdek, is-semmih ikollu jimmaġina il-bqija li ma tgħanniex sakemm jasal it-tmiem f'salt. Poeta popolari li jibqa' anonimu, l-għannej tal-ewwel ballati u li waslulna ma kellux moviment letterarju minn xi jiddisassoċja ruħu jew ieħor ġdid biex ileħħen il-protesta. Għandna bħal ħaddieħor fi żmienu u bħal ta' qablu. Fi żmien meta Malta ma kienx hawn ġurnali. Kien janni l-fatt fit-tielet persuna li mhux dejjem tkun omnixjenti, jew inkella mill-perspettiva tal-qattil jew tal-vittma. Sas-seklu 18 iltqajna ma' biss 9 għana tal-fatt, fosthom l-unika waħda bil-kidba kieku tafu wħud ġara. U li wħud minnhom intmessew sewwa. Dawn il-ballati huma parti mill-letteratura popolari Maltija u mezz dinamiku huma parti mill-letteratura dinamiku ta' komunikazzjoni. Il-ballati huma simbolu ta' reżistenza ta' tradizzjoni folkloristika orali. Jibqgħu jinftakru sakemm hemm kontinwità u varjanti għal kull tip. Huma wkoll lejjun kulturali, soċjali u politiċi sewja. Billi retrospettivament għarafna li leħnu l-protesta kontra l-istat tal-indifferenza li l-poplu kien jinsab fih. Dan jagħmluh permezz tal-opinjonijiet u l-attitudnijiet tal-poplu matul iż-żminijiet. Fuq kollox, il-ballati jipprovdu servizz kulturali lill-poplu. L-ewwel żewġ strofi ta' kieku tafu wħud ġara jinkorporaw it-tweġibiet li s-soltu ġurnalista jibni fuqhom il-fatti tal-istorja tiegħu. X'ġara, min kien il-vittma, meta ġara, fejn ġara u kif inqatel. Imma sitt mistoqsija għaliex tibqa' bla mwieġba għax il-motiv tad-delitt ma jingħatax għax mhux magħruf. B'hekk naraw li l-għannej in-narratur fit-tielet persuna mhux dejjem omnixjenti. Barra mill-istil orali formulajku u r-ritmu u l-element li tingħata d-data tal-qtil fil-bidu ta' kieku tafu wħud ġara, element li għadu jidher fil-għana tal-fatt tal-lum, semmejna wkoll elementi oħra bħall-imminalità, il-leitmotiv, it-twemmin popolari fuq il-mewt, l-opinjoni pubblika u s-sunetti. L-azzjoni tal-ballata tirriżulta minn kondizzjonijiet speċifiċi bil-konsekwenzi tagħhom. Tgħaddi mill-modi għal ġejjieni permezz tal-preżent. L-għana tal-fatt jirrakkonta storja li fiha bidu, żvilupp u tmiem irreversibbli u tispiċċa bil-mewt tal-vittma. Jew inkella il-mewt tal-ikkundannat mill-ġustizzja. Mis-seklu 17 il-qudiem jinsabu każi fejn il-kundanna għal forka tinbidel f'ħabs, jew fejn il-kundanna tkun ta' ħabs jew ta' manikomju. Imma t-temma l-għannej dejjem irid jasal għaliha. Wieħed mill-għanijiet ewlenin tal-eżistenza tal-ballata u li tibqa' tinftakar. L-għannej kien jibqa' anonimu u sallum ma jiġbidx attenzjoni fuqu, imma fuq is-suġġett li qed jgħanni fuqu. Is-suġġett ikun maħsub fuq ġrajja b'nies reali f'konflitt, dejjem bl-istess qafas performattiv,
Dan il-kunċett l-għannej jivviżwalizzaw u jagħmlu konkret direttament b'mod kreattiv waqt li għanni. Qabel ma bdew jinkidbu, il-ballati kienu jitannew u jinfirxu bil-fom u fl-istess ħin ixerdu aħbar jew ifakru ġrajja. Kull għannej kien jagħti l-interpretazzjoni tiegħu ta' fatt u bekk jirrifletti l-istorja tal-poplu li mhix statika imma li turi t-taqlib ta' żminijiet u tiżviluppa. Billi kull għannej tal-fatt normalment ikollu r-repertorju tiegħu la jieqaf janni jew jiġi nieqes ħafna mir-repertorju tiegħu imut miegħu. Għax dak li għanni ma kienx jinkiteb u bekk intilef ħafna għana tal-fatt matul is-sekli. L-għana tal-fatt minn nofs is-seklu 19, ftit snin wara l-libertà tal-istampa, beda jiġi stampat ukoll fi ktejjeb fuq il-200 wieħed sa' sebgħinijiet tas-seklu ieħor. Minkejja li l-rekordjar tal-għana kien ilu li beda mit-tletinijiet. Dawn il-folji kbar jintwew kienu joħorġu f'diversi edizzjonijiet u kienu sors taqliħ għal pubblikaturi. Fl-Ewropa dan beda fis-seklu 16. Barra l-għana tal-fatt fuq delitti bis-sentenza tal-qorti, ta' min isemmi li l-aħħar tas-seklu 17 ġie pubblikat ukoll dak l-għana tal-fatt fuq l-eroj Maltin, sovversivi jew le, ta' żmien l-assedju qabel u wara. Jista' jkun li kien jitanna qabel mad-disa li semmejna li qabad daqshekk malaj, għax biex test orali jidħol f'moħħ il-poplu jibqa', jrid ikun f'fomm il-poplu konsistentement matul ħafna snin. Il-ftit ballati tas-seklu 18 li waslu oralment ifisser li kien għadhom fomm il-poplu sakemm inġabru bil-kitba minn Kassar Pulicino 70 sen ilu. Il-ballata ta' delitt monni fuq id-Dumnikan Patri Vincenz Grimani, f'kieku ta' fuq ħut iġġara, waslitinna minn ftit ġranet wara li sar id-delitt. Test orali uniku inkitbet ftit ta' snin wara li ġara l-qtil. Insibuha f'wieħed mill-manuskritti ta' Ignazju Saverio Mifsud. Fl-1931 u fl-1965, Nino Cremona kiteb kelmtejn fuqha bla ma għaraf li jibballata. Isemmija wkoll Tancred Borch f'ħarġa tal-Berqa tal-1935. Dan induna bis-sunetti ta' magħha. Fl-istess żmien, il-professur Vincenzo Laurenza ittraskriva l-ġurnal ta' Gaetano Rebul li jsemmi il-qtil ta' Patri Vincenz. Oliver Frigieri ppubblika fil-ktieb tal-Poeżija Maltija l-ewwel volum fl-1987 u f'dizzjonarju ta' termini letterari fl-2000. Jiklassifika taħt id-daħla tal-ballata. Fl-istess sena Frigieri semmija fis-studju f'Kultura u Ċiviltà del Mediterraneo tielet numru, flimkien ma' versi popolari oħra. L-awtur Edward Attard revera għal Tancred Borch fl-2010, f'Diċembru 2016 semma l-każ u l-ballata Dr. William Zammid f'Kissing the Gallows. Meta ġibditilna l-attenzjoni tagħna din il-ballata, fittixna d-dokumenti meħtieġa biex naċċertaw ruħna li d-delitt ġara tassew. L-ewwel ma sibna kien iċ-ċertifikat tal-mewt ta' Patri Vincenz Grimani, bid-data preċiża u bil-kawża tal-mewt, 20 daqqa ta' stallett. Maċ-ċertifikat tal-mewt sibna kummenti waħħal minn kronista Dumnikan, Patri Albert Grek, mit-tletinijiet. Ma' żmien ta' riċerka tagħna nibtu ħafna iżjed dokumenti milli qatt konna ttamajna li se nsibu. Ngħidu aħna is-sunetti li nkitbu bit-Taljan jew bl-Isqalli u kol testi uniċi. Huma parti mill-istess kollezzjoni li ġabar Ignazju Saverio Mifsud, kollha relatati mal-każ. Imħabba dawn għarafna li dil-ballata ma tistax tinħareġ mill-isfond storiku u kumpless tagħha, marbut mal-kontroversja li paritana u leki tagħha. Fi żmien meta kien hawn il-Kavalieri ta' San Ġwan Malta, u meta Malta kienet parti mir-Renju ta' Sqallija. Hawn nixtieq insemmi kemm Ignazju Saverio Mifsud kien mixi ma' żmenijiet fl-Ewropa u b'konsistenza, b'metodu ta' studju li għadu validu sal-lum fil-ġbid tal-folklor.
għaraf il-ġeneru mħabba fek nistgħu nikkonkludu li kien ġeneru kienu mifrux fis-soċjetà Maltija. U fit-test ġabru kif sabu bla ma bidel xejn. Dan il-metodu tiegħu tal-ġbir illum għenna biex naslu għal konklużjonijiet oħra fuq din il-ballata. Per eżempju l-inġabret l-invarjant minn għantannej li seta ma kienx tal-bidu u li ma kienx mill-laqwa. U ma ninsewx li s-safaru l-studju ta' Mifsud esponi għal kurrenti ta' żmienu fl-Ewropa. Issa se tisimgħu lil-għannej jgħandilna il-ballata fuq il-qtil ta' Padri Deċessi Grimani. Mbagħad ngħidilkom possibilità li rajt minn ħareġ il-ktieb. Ġiet moħħi wara. Fuħut ġaram fil-kuvent ta' Dominikani kienu sabu wieħed mejjed il-lettur Patri Grimani. Ribellioni kienet kbira nar San George fis-sebħ perfett. Id-Dominikan sabuh mejjed b'20 daqqa ta' starlet. U kien mejjed ġo kamartu id-Dominikan ja imsejken. Kien sabu wieħed minn sħabu, ħbibti jgħidan wieħed xkejken. Kien mejjed ġewwa kamartu li jiftaħa kulħadd kien jixtieq. Il-muftiħ fil-ġnien intrema u inħeba qalb il-ħurrieq. Sabuh mejjed marra f'demmu, dix-xeba kellu jiddobba. Kien sabu wieħed minn sħabu, raġew barbiera u inqas tobba. Sabuh mejjed dam f'gad f'demmu, mingħajr ma kellu l-ebda ħbieb. Għax kultantek trid temmen biċċiet minn nies erwieħ ta' klieb. Sejrin naqsmu ftit mill-ħasra ma' dika ommu miskina. Murajdilna sa tiġi tara irbina mbiċċer bis-sikkina. Kemm kienet sikkina ħarja li ħarġitlu dem b'raqis. Issa din ix-xnija xterdet u ġew jaraw ħafna nies. Msejkna Rabbi biex tara libnek hekk miftuħ. Għamlu l-war mill-annimali rari xar minnom biċruħ. Jiena u nikteb dawn l-istrofi xejn ma ħassejtni sodisfatt. Dejjem nitolbu l-tas-sema b'xejjeġ bħal dawn ma jsiru qatt.
possibilità. Naf li jista' jkun hemm sinifikati oħra tan-numru 5, imma xtaqt insemmi din ukoll. Biex nsemmi irrid nispjega. Irrid nispjega. Irrid nispjega fejn innotajt dis-simboloġija tan-numru 5 li qiegħda fil-5 pjagi ta' Kristu. U di tinsab fil-Brajbu u fil-Vrajs tal-Maddalena. Dejjem turi id-batija. Mela fil-Brajbu, Kristu msalla jgħid lilhom 5 darbiet, sa nisħethom għall-Lut. U kull darba tgħidu biex ma jisħethomx. U tagħtih raġuni differenti għal kull darba. Fġieħi 33 sena li rabbietu. Il-ħalib li tagħtu, il-festa li twilet fiha, il-ħamim li tagħmet fih u l-Brajbu li qed tgħidlu. Fil-Vrajs tal-Maddalena hemm il-5 modi kif il-Maddalena tbati fiżikament biex tfatti ħtijietha. B'żewġ penitenzji ħoroġ ta' 7 snin kull waħda. Issuma l 7 snin. Tikol il-ħaxix ta' trejja. Tixrob l-ilma tal-għadajjar, torqod fuq iż-żraġen jew it-tiben, u flok imħadda tagħmel kantun. Fil-ballati bikrin li studjajt innotajt l-użu ta' dan in-numru 5 fl-istruttura tal-ballata. Ikolli ngħid li għall-annejja litterati permezz tal-versi popolari reliġjużi dan is-simbolu kien ingranat fil-mod tal-ħsieb tagħhom u s-sekwenza kienet tgħinhom jiftakru l-ballata. Ma ninsewx li f'dawk iż-żminijiet il-ħajja kienet preparazzjoni kontinwa għall-mewt. Inżommu f'moħħna li mill-4 ballati li Kassar Pulicino ġabar minn fomm il-poplu, 3 minnhom l-Arusa tal-Mosta, Bint l-Awditur u l-Istorja tal-Ġuditta, mifruxin fuq 3 sekli, fihom din l-istruttura. U l-unika waħda li waslitilna miktuba, kieku tafu ħut ġara, l-istess. F'din il-5 kummenti fuq id-dera tad-delitt jintensifikaw vendetta u umiljazzjoni fi crescendo. Fil-ktieb semmejnihom id-deriet, imma mhux fil-kuntest tal-5 pjagi. F'Gatu maqtul f'demmu, 20 daqqa ta' stallet, marraq ġewwa demmu, maqtul bis-sikkina li ħarġitlu tandmija, fetħuh bħal qasqus. Fuq il-ballati tal-istess perjodu, imma li ma ġabarx Kassar Pulicino, ma nistgħux ngħidu għax laħqu ntmessu. Nittama li din il-possibilità li qed insemmi tqanqal dibattitu ma semmitx qabel rigward il-ballati. Issa sa jkomplina Father Mark. Mela, it-taħriġ komplessiv li Marlene u jien għamilna għal dan il-ktieb huwa fil-ġeneru letterarju ta' dik li llum tissejjaħ mikrostorja. Fi ftit kliem, it-teknika ta' dan il-ġeneru taħdem fuq 3 livelli ewlenin. L-ewwel billi tibda minn fatt storiku lokalizzat dejjaq ħafna fil-Kastana l-istorja ta' Grimani biex it-tieni tistħarreġ xjejt il-fatt fuq l-istorja tal-madwar fiċ-ċriki dejjem akbar kemm wieħed irid. Fil-Kastana l-istorja tal-Ordni Dumnikan, tal-Belt Valletta, ta' Malta, tas-Salti ta' Sqallija u l-qija u tista' tibqa' twessa saħansitra l-Imperu Ruman Qaddiż. It-tielet fl-istess waqt tqis x'setgħu kienu l-possibiltajiet li din l-istorja tal-madwar tipprovdi jew ipprovdiet għall-eżistenza u l-għamla tal-fatt storiku kif ukoll il-limitazzjonijiet li imponit fuqu. Id-differenza ovvja bejn il-mikrostorja u l-makrostorja tikkonsisti fil-fatt li tal-ewwel tibda l-istħarriġ tagħha miċkejken biex tifrex fuq il-kbir. Fil-waqt li tat-tieni tibda mill-kbir biex issemmi ċkejken jekk issemmih bħala eżempju. Min-naħa l-oħra, id-differenza bejn il-mikrostorja u l-istudju ta' każ
dak li bl-Ingliż issejjaħ case study jew bit-Taljan argumentu di studio, tikkonsisti fil-fatt li fil-waqt li l-istudju ta' każ jistħarreġ il-fatt lokalizzat għalih innifsu, il-mikrostorja le tinqeda bil-fatt storiku lokalizzat biex tistħarreġ u toħroġ xejriet mistura tal-istorja l-kbira. Fil-waqt li l-mikrostorja tista' tieħu bħala punt lokalizzat xi ħaġa li tkun ġrat lill individwu jew lil grupp ta' individwi jew xi ħaġa li huma għamlu, fil-każ tal-ktieb tagħna għażilna li nagħmlu xi ħaġa aktar speċifika li fil-fatt hija suddiviżjoni tal-ġeneru mikrostoriku. Għażilna li nagħmlu biografija ta' Vincenzo Grimani naturalment. U kważi aktar minn biografija waħda, jiġifieri ta' Michelangelo Brincat u ta' Pietro Brincat. Ngħid kważi għax fil-proċess tal-kitba ħallejna barra bażla, kellna ħalluhom barra, bosta dettalji li sibna fid-dokumenti mill-biografija ta' dawn it-tnejn tal-aħħar biex ma ntelfux miċ-ċentralità li ridna nagħtu lil ta' Grimani. Madankollu din ta' Grimani ma ppreżentajniex bħala studju ta' każ imma bħala dik li tissejjaħ mikrobiografija. Għax minna infrixna biex nistħarġu bosta xejriet mistura tal-istorja l-kbira. Stajna li kieku ridna namlu l-istess billi nieħdu punt lokalizzat differenti mill ħadna. U dan kien ikun aktar fil-ġeneru tal-mikrostorja milli tal-mikrobiografija. Stajna ngħidu aħna nitilqu mill-għana kieku tafu tiġġara u l-għannej tagħha f'xi taverna ġimkien u mbagħad nifirxu. U nibnu l-fasla tal-ktieb kollu madwaru. Sew stajna wkoll nitilqu mill-grupp ta' dawk li jissejħu realisti u privatisti u nibnu l-fasla tal-ktieb minn din il-perspettiva. Possibiltajiet oħra kienu jkunu li nitilqu għall-argument mit-taħwit li ġabet il-kontroversa li paritana, mill-firda fil-kunventi Dominikani, mill-proċess ġudizzjarju ta' Filippo Carbonaro, jew ukoll mill-istorja ta' Caterina dell'Atra fost oħrajn. Sajna nitilqu pereżempju mill-ġlied bejn il-parroċċi ta' San Domingo u San Pawl, jew il-ġlied bejn id-Dominikani u l-Ġiżwiti. Stajna nitilqu minn punt lokalizzat. U aħna żilna il-til. Madankollu għażilna li nagħmlu mikrobiografija għax derinna li l-ħajja qasira ta' Vincenzo Grimani kienet interessanti biżejjed biex torbot magħha bosta oqsma u xejriet oħrajn tal-perjodu storiku ġiġi taħt għajnejna permezz tal-ballata kieku tafu ġara. U l-11 sunet bit-Taljan u l-isqalli marbuta mal-ħajja mal-ġrajja ta' Grimani. Storiografikament, dan il-perjodu, jiġifieri l-bidu tas-seklu 18 jew imqar l-ewwel nofs, mhuwiex riċerkat ħafna fl-istorja tal-Gżejjer Maltin. Eċċezzjoni sabiħa huwa l-ktieb li għadu kemm ħareġ fil-ġimgħatilu ta' William Zammit Kissing the Gallows. Fost pubblikazzjonijiet ferm siwja oħra nistgħu nsemmu barra xi artikli Malta fis-seklu 18 ta' Giuseppe Cassar Pulicino, mill-qjan tal-istorja ta' Franz Chappara, Maltet Marsil ta' Alan Blandi, Daily Life in 18th Century Malta ta' Robert Attar ta' Romina Zoppardi u The Social and Religious History of the Maltese Parish u ta' Franz Chappara wkoll. Teknikament, dawn kollha huma fil-ġeneru tal-makrostorja li għalkemm isemmu ħafna każijiet partikolari, ftit li xejn jikkonċentraw fuq xi wieħed minnhom b'mod dettaljat, intensiv jew eżawrjenti. Aktar minn hekk, il-biċċa l-kbira tagħhom għajla jorbtu l-istejjer partikolari li jirrakkuntaw mal-istorja l-kbira tal-epoka u kif dawn jirrelataw ma' xulxin. Pubblikazzjonijiet siwja oħra bħal ngħidu aħna Marriage in Malta ta' Franz Chappara u The Name of the Prince ta' Liam Gauci, għalkemm jittrattaw is-seklu 18 ftit li xejn jinkludu sem bikri ta' dan is-seklu. Biografiji ta' nies li għexu f'dan is-seklu għandna ftit li xejn. L-ewlenija li nistgħu nsemmu sa fejna fin hija ta' Francesco Zara, ta' Keith Xiberras, Jessica Borch u Joseph Borch.
Iżda bħal l-istudji storiografiċi li semmejna qabel, il-partikolar ma jittieħedx bħala spunt ta' stħarriġ u ta' kurzita jekk tridu għall-istorja l-kbira tal-madwar, kemm f'Malta jew ta' barra. Differenti minn daw kollha, Marlin u jien tajnija li ma nagħmlux ktieb ta' storiografija arida għalkemm stajna, ridna nirrakkuntaw ġrajja, speċi ta' thriller, kif jgħidu l-Ingliż. Dan minħabba li l-punt ta' tluq kien qtil volontarju premeditat. Fil-linja tal-mikrostorja għażilna wkoll li minn din il-ġrajja nistħarġu l-possibiltajiet u l-limitazzjonijiet tal-istorja l-kbira. L-ispunt għal dan ġie mis-sunetti bit-Taljan u l-isqalli li semmejna qabel. Dejjem f'din il-linja ta' storiografija fl-aħħar nett tażilna li l-ġrajja li nirrakkuntaw tieħu l-għamla ta' mikrobiografija f'sura narrattiva. B'dawn l-għażliet f'moħħna u bir-riċerka dokumentarja li għamilna, jidrinna li wasanna biex nixħtu xi ftit dawl ġdid u utli mhux biss fuq l-istorja tad-Dumnikani f'Malta f'perjodu mhux riċerkat minn Mikil Fsadni, iżda wkoll fuq l-istorja tal-fewdu ta' Malta fih dan is-Saltna ta' Sqallija. Fl-aħħar mill-aħħar nixtiequ naħsbu li l-mikrostorja tagħna bħalma tagħmel għandna nosservaw it-tradizzjoni orali meta teżisti bħal fil-każ tal-Ballata kieku tafu ħutu x'ġara, bidlet il-punt ta' tluq tal-interpretazzjoni storika mill-astratt u l-istrutturali għall-esperjenza konkreta u umana. Fl-istess waqt, ukoll kixfet xejriet storiċi mistura li la l-makrostorja tad-Dumnikani u lanqas dawk ta' Malta u ta' Sqallija jew jekk tridu tal-Imperu Ruman Qaddis ma setgħu qatt jiġbru bid-dettall. Dawn ix-xejriet jinkludu s-sentimenti, l-emozzjonijiet, it-turmenti, id-dispramenti, id-deċiżjonijiet, id-dubji, l-ispontanjetà u l-bqija tan-nies involuti konkretament. Eżempju li nista' nagħti hawnhekk huwa jekk taraw kull kitba li hawn f'Malta fuq Alfaran, fuq Pawlo Alfaran, il-isqof, ħadd ma jġib dettalji u insinuazzjonijiet u kritika li l-inkwiżituri kienu jgħidu fuq u minn wara daru u li kienu jgħidu l-patrijiet fuq u minn wara daru li hu Melħa pereżempju li jindaħal fejn ma jasaħx. Dawn fl-istorja ta' kull parroċċa li hawn Malta u kull storja li hawn jissejjaħ Pawlo Alfaran umma da isu maqtuħ mir-realtà u kull ma jagħmel kollox ifuh. Imma meta tidħol fil-mikrostorja u tibda tara l-oħrajn x'qed jgħidu u dokumenti x'qed jgħidu fuq xulxin tinduna li hemm xejn oħra għal ċerti attitudnijiet tiegħu. Eżempju dak. Bħalma nittamaw li jixed il-ktieb tagħna, il-mikrobiografija jew ikoll il-mikrostorja anki meta huma ppreżentati bħala narrattiva, bħala thriller hekk tridu, mhuwiex ġeneri storiografiċi neċessarjament nieqsa mir-rigorożità analitika, ir-riċerka intensiva, il-qari pożitivistiku tal-ejjun dokumentarji jew ir-riflessjoni teoretika. Storiċi bħal Levi, Giovanni Levi u Carlo Zimborg ngħidu aħna li żviluppaw l-aspett teoriku ta' dan il-qasam ta' studju fissru fit-tul li aktarx l-akbar siwi tal-mikrostorja huwa li tqis xieraq ta' stħarriġ serju u professjonali ħwejjeġ li fid-der huma ċkejkna u li għall-istorja l-kbira bħal makrostorja huma saħansitra insinifikanti fosthom jekk tridu l-għana tal-fatt. Iżda minn tmiem is-sebgħinijiet tas-seklu ieħor kiber dejjem aktar l-interess li l-istorja ma tibqax tiġi rrakkuntata bħalli kieku kienet xi ħaġa għaddejja fuq ras kulħadd. Iżda pjuttost bħal esperjenza fatwali tan-nies tad-demm u l-laħam li ħallithom imżewqa b'ħafna għażliet kbar u żgħar u ħafna dilemmi l-istess bħalma hi wara kollox l-esperjenza tagħna lkoll kuljum. Mikrobiografija u l-enin imsejsa fuq ix-xogħol teoriku ta' Dilthey u Ricoeur ukoll urew li għandu mnejn li dan is-siwi joħroġ l-aktar fil-ħajja rrakkuntata tan-nies. Mhux biss tal-mexxejja u l-kbarat imma wkoll ta' nies komuni bħalma kienu Grimani u l-protagonisti l-oħra kollha tal-ktieb tagħna u bħalma aħna fil-biċċa l-kbira tagħna, jekk tippermettuli. Waqt li Marlin u jien għamilna ħilitna
biex permezz tal-istorja ta' nies żgħar noħorġu xejriet mistura tal-istorja l-kbira ta' pajjiżna fit-tmiem is-seklu 17 u l-bidu tas-seklu 18 nittamaw li bir-rakkont li ktibna l-ewwel nett ma dejjaqna l-ħadd u li kabbarna wkoll xi ftit il-ġibda u l-imħabba lejn ir-riċerka u lejn il-kelma letterarja Maltija. Grazzi tal-isma. Grazzi. Jena se niprofa nirrispondi għal ftit affarijiet, ftit punti li għandhom xaqsmu mal-kemm l-ewnet mal-kuntest storiku lokali ta' Malta, ġifiri ta' dak il-perjodu, imma anke wkoll fuq livell x'kienet jiġri fl-Ewropa u fil-Mediterran ta' dak iż-żmien. Is-suġġett tiegħi jiena essenzjalment bħala training tiegħi kien fl-istorja kulturali u allura daw it-tip ta' suġġetti u meta semma Patri Mark il-mikrostorja ovvjament jiena affaxxinawni ħafna u allura nixtieq eventwalment ukoll insemmi punti fuq li għandhom x'aqsmu mal-mikrostorja għax naħseb illi ma nistax speċi tajjeb li ngħidu illi dak il-moviment interessanti ferm fis-snin 70 u fis-snin 80 illi beda oriġina anke ħafna drabi minn Franza mill-iskola tal-Annal ta' Lucien Febvre u Marc Bloch. Eventualment l-iskola tal-Annal pratikament ġiet iddominata minn Fernand Braudel li kien għamel hit minħabba l-istudju tiegħu fuq il-Mediterran, imma mbagħad immedjatament wara l-1968 ir-rivoluzzjonijiet tal-1968 li f'Pariġi dak iż-żmien kienet fl-qwa tagħha, ħarġu grupp żgħir ta' nies ġodda illi naħseb li huwa importanti li nsemmuhom. Fosthom naħseb li l-iktar wieħed importanti huwa Emmanuel Erwala Duri illi ħareġ ktieb importanti ħafna fuq villaġġ żgħir fuq il-Pirinej li jismu Montaju. U minn hemmhekk bdiet splużjoni fuq dan il-mikrostorja li eventwalment għal raġunijiet partikolari marret imxiet lejn ġiex pajjiżi oħrajn. Waħda il-Polonja fejn hemmhekk kien hemm l-iktar persuna li mbutta ħafna Bronislaw Geremek, il-Polonja illi kien jaħdem ħafna fuq ir-raħlin, l-iktar li kien jaħdem però fuq Franza, huwa kien Pollak, kif ukoll Carlo Ginzburg li semmejt inti, u hemmhekk għandek il-famuż ktieb fuq Domenico Scandella li kien nafu bl-Inglis it-tajtil jena jew bit-Taljan il-formaggio e vermi. Dana għamel studio with the cheese and the worms. Dana huwa studju interessanti ħafna li joħroġ mill-arkivji tal-Inkwiżizzjoni ta' Udine fejn Carlo Ginzburg għamel dan ix-xogħol, eventwalment għamel xogħlijiet oħrajn. Imma interessanti ħafna li minn Franza għall-Italja, eventwalment u l-Polonja, eventwalment il-moviment baqa' jimxi u baqa' jikber u kiber sa ċertu punt eventwalment mar anke l-Amerika u hemmhekk għandek il-Natalie Simon Davis illi ħarġet ktieb illi dik kienet tistudja fuq Franza u ħarġet ktieb illi bil-Ingliż kien The Return of Martin Guerre illi huwa l-retur da Martin Guerre u għamlu anke film dan. Dana kien hemm dan il-persuna illi telaq ħasbuh mejjed ġie lura u ma rrikonoxxewx illi kienu. Ħasbuh illi huwa bniedem qed jirrappreżenta xi ħadd li mhux veru. U din hija storja interessanti ħafna ħarġu anke bħala film. U hemm ktieb ieħor ukoll ta' Robert Darnton, Amerikan ieħor, illi jismu The Great Cat Massacre and Other Stories. Dawn huwa ktieb famuż immens, sabiħ immens, fuq ħafna stejjer illi għal darboħra ibbażat fuq Pariġi tas-seklu 18 fejn jirreferi għal fatt illi meta il-ħaddiema n-nies li kienu jaħdmu mal-printing presses li kien hemm Pariġi, il-ħaddiema tagħhom kienu għamlu rivoluzzjoni kontra s-sinjuri tagħhom u allura minflok ma setawx jagħmlu kattiverji
l-senjur u laqas l-senjura, pero għamlu kattiverja mod ieħor, għamlu l-massagru tal-qattusa li kienet iżomm is-senjura bħala pett id-dar. U suġġett msiken il-qtates, imma dak iż-żmien, imma dana juri jiġifieri hija forma ta' mikrostorja li kif fil-każ ta' Patri Grimani joħorġu informazzjonijiet illi meta inti qed titkellem fuq ir-re u fuq l-isqof u fuq dawn l-affarijiet ma jħorġu qatt. U dan huma suġġetti li jiena dejjem sibthom affaxxinanti u naħseb li importanti li jiġu studjati għax minnhom nitalmu ħafna fuq is-soċjetà tal-passat. Nixtieq insemmi minflok nibqa' sejjer fuq il-mikrostorja eċetera, nixtieq insemmi xi ħaġa żgħira importanti ħafna fl-opinjoni tiegħi fuq is-soċjetà Maltija tal-perjodu li qegħdin nitkellmu fuqu. Importanti ħafna illi il-kavallieri meta ġew Malta fl-1530 mill-bidunet tagħhom jiġifieri dawna bdew jagħmlu distinzjoni kbira bejn il-port u l-kumplament ta' Malta. Din hija importanti ħafna drabi ma nirrealizzawx Malta li hija tant żgħira bħala pajjiż, imma importanti ħafna toħroġ dokumenti toħroġ mill-ewwel. Għal-bidu għandek il-Birgu għax għalihom dak jinteresshom, il-port għax hemmhekk kellhom il-flotta u l-flotta kienet iżomm il-kuntatt mal-artijiet u bar-redditi kollha li kellhom ġol Ewropa u allura kienet importanti u anke l-konnessjoni ma' Ruma mal-Vatikan għax din ordni reliġjuż u mal-kumplament mar-rejiet l-oħrajn tal-Ewropa u allura kienet u l-istati l-oħra tal-Ewropa, allura dak huwa punt importanti ħafna u mbagħad għandek il-kumplament tal-Gżejjer Maltin illi kienu jarreferu għalihom bħala il-kampanja u allura nistemmek huma għal-kavallieri il-kampanjoli kienu jgħidulhom huwa kunċett illi baqa' magħna sat-tieni gwerra dinjija, bit-tieni gwerra dinjija peress li kien hawn il-bombi u l-affarijiet u tal-belt ġifieri taż-żona tal-port kellhom idabru rashom għax inkella jaqalaw il-bombi fuq rashom, ovvjament bdew imorru fl-irħula u tħaltu u allura sar ħafna taħlit fost il-popolazzjoni ta' Malta. Bir-riżultat li dik id-distinzjoni kbira li kienet teżisti sal-gwerra u kienet qawwija ħafna, dika prattikament bdiet tonqos ħafna. Jiġifieri naħseb li spiċċat fix-xejn forsi imma kważi. Imma dak huwa punt naħseb importanti ħafna. U din id-distinzjoni bejn il-belt u r-raħal li ovvjament issaħħet aktar wara li l-kavallieri ddeċidew li jitrasferixxu mill-Birgu għall-Belt, ġifieri għall-Belt Valletta fl-1571, imbagħad għandek is-sitwazzjoni fejn tidħol anke l-lingwa. U dan huwa suġġett interessanti wkoll, l-istudju soċjali tal-lingwa toħroġ ċara immens li waqt li l-Belt jiddomina t-Taljan imma n-nies tal-Belt jitkellmu bil-Malti bejnietom jekk qed jitkellmu bejnietom, jiena niftakar ilu ħafna konsibt sentenza li kienet affaxxinatni fl-arkivju tal-Inkwiżizzjoni kriminali 1579, l-ħar darba konna nitkellmu fuqha, fejn għandek l-imħallef Melchior Kaljares, imħallef li kien jirrappreżenta il-Gran Mastru u ltaqa' mal-kurat dak iż-żmien llum l-Arċiprit tal-Knisja ta' San Pawl, daw kienu ħbieb, iltaqgħu fil-pjazza, mhux Pjazza Reġina, Pjazza San George. Għaxem kienu jiltaqgħu, dak kien il-meeting place ġol Belt. In-nies, meta llum pereżempju kif ftit żmien ilu n-nies kienu jiltaqgħu kienu jgħidu ħdej is-siġra hemm faċċa Poterjal pereżempju, kienu jgħidu dak iż-żmien il-meeting place u din interessanti daw joħorġu mid-dokumenti. Il-meeting place in-nies fejn kienu jiltaqgħu kien fil-Pjazza San George. Dakka kien il-post fejn kienu jiltaqgħu in-nies. U dar joħroġ ħafna mid-dokumenti dal-punt. Spiss ġifieri. U dana kien hemmhekk u dak kelmu bil-Malti. Interessanti immens, għandek tnejn min-nies, edukati, kolti, jafu l-Latin, jafu t-Taljan, sofistikati, għajdu imma Malti ma Malti jitkellmu bil-Malti. U interessanti immens, ġifieri dan għallu ma ristatax ikellmu għax inkella beża xajdula mill-iskomunika tal-isqof, għax l-isqof ta' skomunika lil kull min kellu xaqsam mal-Gran Mastru, dak kien l-isqof Galgallo, dem kien jaqla l-inkwidda tal-isqof. U dana għallu le tibżax ekde, kelma li madnix nużaw ħafna nies. Kif xkilt l-oħrajn il-fixkellilek għallu, ġifieri xorta ħankellimkom u xorta ħanġalkom tkellmuni lili, interessanti ħafna, għaliex għandek ġiex Maltin
qed jitkellmu bil-Malti. Maltin ta' edukazzjoni, ġifieri nies raffinati. Imma interessanti ferm ukoll illi kulħadd kien b'xi mod jaf jitkellem xi ftit bit-Taljan. Anke n-nisa ġoddar kienu jafu jgħidu xi ħaġa bit-Taljan ġod żona tal-port. It-Taljan mhux it-Taljan ta' Dante Alighieri. Taljan illi nistgħu nikkomunikaw bih, ġifieri huwa bażiku għall-aħħar. Kif kienu nitkellmu, fil-belt kien hemm ħafna taħlit, kellek Franċiż, Spanjol kull tip, Katalan, Valenzjan, asnaf, minn kollox, ġifieri Kastiljan, Portugiż, Ġermaniż, minn kollox kienu jitkellmu daw. Imma meta inti qiegħed fi grupp u n-nies jiġu minn Griegi kemm trid, Franċiżi speċjalment mill-Provenza kemm trid. Meta jiġu dawk kienu jikkomunikaw bejnietom, toħroġ ħafna mill-arkivji tal-Inkwiżizzjoni, kienu jitkellmu bit-Taljan. Iba l-Maltin bejnietom dem bil-Malti kienu jitkellmu, meta ma kienx hemm barranin bejnietom, ftit isu bħalma qed nagħmlu llum f'ċertu żoni ta' Malta, ġifieri għadna hekk sal-lum, min għandna ċertu żoni ta' Malta anke tmur tieħu pizza jew tieħu kafè, tistaqsi taħseb li qed titkellem il-waiter, titkellmu bil-Malti, jgħidlek mhux qed nifhmek titkellmu bl-Ingliż. U ma tirrealizzax taħsbu Malti dan. Jiena tiġri li ħafna drabi lili. Ma nafx intom, imma naħseb li jiġrilkom, qed tiġri dis-sitwazzjoni, qed tiġri ħafna. Interessanti ħafna din is-sitwazzjoni dil-problema tal-lingwa illi llum ġifieri speċi dik ma kienx teżisti fiż-żona tal-kampanja. Fil-kampanja nies kienu jitkellmu bil-Malti, jaħsbu bil-Malti, jirraġunaw bil-Malti, jagħmlu kollox bil-Malti. U din hija importanti ħafna illi nżommuha f'moħħna. U għalhekk imbagħad meta ġejna għas-seklu 17, meta kien hemm speċi ta' riskoperta tal-Malti u beda għala l-interess, bdejna mmorru lejn l-irħula u għandek ġifiri il-vassal li għamel dikjarazzjonijiet tipo il-Malti tal-belt fil-ktib il-klim u għal-ektar Malti korrott. Huwa Malti korrott għax dan ovvjament dawna kienu jużaw ħafna klim fih illi jiġi mit-Taljan u mill-Franċiż u minn dak illi kellhom li kien disponibbli għall-użu tagħhom dak iż-żmien. Importanti punt importanti ħafna hija illi fil-bidu tas-seklu 18 kellek soċjetà ta' klassi, l-klassi kienet qawwija ħafna. Ġifieri, anke pereżempju jekk tagħti l-istatus animarum tal-parroċċi, dejjem bit-titli, wieħed huwa onorifiku, l-ieħor huwa mastru, l-ieħor huwa magnifiku u l-ieħor huwa Sinjur, Dottor, Illustrissimu, Reverendissimu, tibda tara dat titli. Imbagħad għandek l-ieħor Gianni Fenek, da mandu xejn miskin, mandu titli dan, mela allura fil-klassi, mhux għax miskin għax dana, fil-klassi għandek id-distinzjoni, mhux kollha tindeġew trattati l-istess, di kienet soċjetà fejn id-distinzjoni tal-klassi kienet qawwija ħafna. U importanti li nirrealizzaw li dan qegħdin nitkellmu daqs fl-1738 hija numru ta' snin, kważi żewġ ġenerazzjonijiet qabel il-rivoluzzjoni Franċiża li għal-bidu kienet rivoluzzjoni qawwija ħafna, ġdina kisret daw l-istrutturi ta' klassi. U aħna llum ġifieri ma nirrealizzawx kemm kienet effettiva di, kemm kienet tremenda li di kienet soċjetà fejn il-klassi kienet importanti ħafna fis-soċjetà. Anke assis ma' assis ieħor, assis li huwa Monsinjur taw min jagħti importanza li għadi fil-Knisja llum. Fil-fatt qed ikollu permettuli qed ikollu l-problemi Papa Franċisku bi għadi naħseb. Imma jiena fil-fatt li inti Monsinjur u l-ieħor assis u l-ieħor kanonku, daw għaw min meta tagħti fl-antik daw kienu importanti ħafna. Illum il-ġurnati ngħidu bija billi ma jgħidu fader minflok kanonku, ma dak iż-żmien kienet tinħass. U kienu itu importanza kbira in-nies, ġifieri d-distinzjoni tal-klassi kienet kullum kien, fost kulħadd. Dan huwa punt ukoll li ta' min insemmuh. Fil-fatt fil-ballata jissemma tingħata importanza illi Grimani kien professur tal-università, kien bridem importanti, kien edukat tal-università illi kien hemm prattikament kienet for higher studies illi kienu ġifieri tal-Dominikani u xekk, ġifiri ma kienieċ ġifiri xi ħaġa, ġifiri u kien bidem importanti, u kien bidem li irnexxu li għamel karriera dan. Ġifiri ma kienx xi ħadd komuni, ma kienx il-fra, kien
persuna sofistikata ġo l-kulleġġ. Ġo l-istruttura, ġo l-istruttura anke tad-Dominikani, anke ġo l-Belt stess. Jekk noħorġu barra minn Malta, naraw ukoll illi hemm ċertu affarijiet illi għaddejjin da żmien. L-ewwel nett huwa punt importanti ħafna li semmu l-istampar u l-edukazzjoni. L-istampar, ġifieri minn żmien Gutenberg mis-seklu 15, kien għamel avvanzi kbar fis-seklu 18, kienu diġà qed isiru l-kodba bil-binding kif nafu illum, ħafna drabi bil-parċmina jew bil-ġilda, insomma, imma kien hemm diġà avvanz kbir u l-kodba saru aktar aċċessibbli għan-nies. Meta ngħidu aċċessibbli għan-nies, ifisser illi kellek nies li kienu artiġani, nies tas-sena, nies kapaċi fis-sena tagħhom li mhux tal-li kienu jafu jaqraw, imma kienu jafu jiktbu wkoll tgħidli da x'qed jgħid, jaqraw u jiktbu għax inti kont l-ewwel titgħallem taqra. Biss. Mbagħad titgħallem tikteb, u mbagħad titgħallem tagħmel is-somom. Kif tagħmel taqra tikteb titgħallem tagħmel is-somom u taqra u titgħallem id-dottrina u kapaċi taqra ktieb bażiku bid-dottrina, allura inti mbagħad tibda il-grammar school, l-iskola sekondarja speċi ta' mbagħad hemmhekk titgħamel kollox bil-Latin, ġifieri. Allura l-ewwel ma titgħallem il-Latin u mbagħad tidħol il-filosofija, dawn huma tip ta' suġġetti li kienu jistudjaw. U dan huwa punt importanti wkoll, interessanti immens, ġifieri l-fatt illi għandek nies illi jistgħu jafu jaqraw u xi kultant ukoll kien ikollhom librerija żgħira d-dar, numru ta' kodba d-dar. Bdin bdiet ħafna fis-seklu 16 sas-seklu 18 kienet qabdet mhux ħażin. Ħaġa interessanti ħafna li ħafna drabi ninsew il-qafas il-bażi tal-Biblioteka Nazzjonali tagħna nafuha għal fatt li kien ikun hemm ħafna kavallieri kien ikollhom l-ispolju meta jmutu u l-kodba tagħhom kienu jispiċċaw fil-biblioteka. U dak il-mod, pereżempju, għandna aħna Malta ġifieri l-ewwel edizzjoni tal-enċiklopedija Franċiża, tal-enċiklopedija li hija xi ħaġa fantastika. Meta tmur ġifieri u titkellem ma' Franċiż u tgħidlu li għandna l-ewwel edizzjoni tal-enċiklopedija jibqgħu impressjonati. Kif? Jekk kellna kavallieri Franċiżi iktar milli kien hemm kavallieri ta' kulħadd. Tas kemm kien hawn. Ġifieri kif ħadd tagħmel? Kellek ħafna affarijiet kienu aħna Malta għalkemm gżira żgħira f'nofs il-Mediterran mdawra bil-baħar. It-taħlit li kien hawn speċjalment fiż-żona tal-port kienet xi ħaġa fenomenali. Mhux ħafna drabi ma nirrealizzawhiex. U dana kienet soċjetà illi importanti ngħidu wkoll illi hija dominata minn Franza. Da punt fundamentali wkoll. Hija soċjetà illi il-moda kienet fidejn il-Franċiżi. Sa dana punt li nistgħu ngħidu illi waqt li fis-seklu 16 u sa nofs is-seklu 17 il-moda kienet jew id-dominanza kulturali kienet iċ-ċiviltà whatever kienet iddominata minn Spanja minn perspettiva politika waqt li mill-lat kulturali l-Italja, speċjalment Ruma, fi żmien ir-re Luigi 14 il-qudiem bil-mod Franza bdiet tiddomina kompletament. Issa, Luigi 14 mit fl-1715. Dana qegħdin nitkellmu fuq l-1738. Franza kienet tiddomina f'kull sens, kienet tiddomina fil-moda tal-ħwejjeġ, kienet tiddomina fl-arkitettura, kienet tiddomina anke fil-mod kif isiru l-iswar fil-fatt aħna f'dak iż-żmien kellna ħafna arkitetti ma baqgħux jiġu mill-Italja, ma bdew jiġu minn Franza. Anke l-bod kif jagħmlu l-armi, l-kanuni u affarijiet minn daw. Il-mod kif jilbsu anke s-soldati, ir-reġimenti pereżempju. Franza, anke il-moda tan-nies, il-moda tan-nisa u tal-irġiel. Franza bdiet tieħu over, kompletament, tieħu ġifieri tiddomina il-kulħadd. U huwa interessanti ħafna għax huwa perjodu fejn għandek trasformazzjoni kbira għaddejja fl-Ewropa, għaddejja fil-Mediterran. Pereżempju, l-aqwa kuntatt li kien hemm mal-Imperu Ottoman tat-Torok, allura Kostantinopoli, ġifieri, dana l-iktar il-kuntatt tat-Torok mal-Ewropej kien primarjament mal-Franċiżi.
meta fil-perjodi ta' qabel, ovvjament kien hemm il-Venezjani u l-iktar il-Venezjani. Il-Franċiżi kienu prattikament jiddominaw is-sitwazzjoni anke fil-Mediterrani ma anke fl-Ewropa wkoll. U din is-sitwazzjoni baqgħet anke iktar il-qudiem sas-seklu 19. Li nixtieq ngħid ukoll illi waqt illi qegħdin nagħmlu enfasi fuq Franza, irrid insemmi wkoll illi f'da żmien bdew deħlin bil-mod il-mod ġol Mediterran ukoll nies oħrajn, speċi bil-flotot tagħhom bħalma huma l-Olandiżi u l-Ingliżi, imma ħanerġa' noħodkom Malta. F'Malta f'dak iż-żmien ħadd ma kien joħlom illi Malta ħanamlu l-Ingliż bħala second language, illi ħatiġi l-Università ta' Malta u titkellem bl-Ingliż u tikteb kollox bl-Ingliż u hekk ma titkellimx bl-Ingliż ikollok il-problemi u daw l-affarijiet. Daw ma kinux joħolmuhom dan nies fl-1738 jiġifieri. Il-kuntatt mal-Ingilterra ma kienx mhux ma kienx jeżisti, ma kien remot ħafna. Thank you. Nixtieq ngħaddi ftit kummenti fuq il-ballata bħala primarjament dak li naħseb li jiġifieri xogħol artistiku li jiġi rreċtat. Fuq bħala introduzzjoni ħanajt ftit mix-xejriet li ġu f'moħħna meta ngħidu l-ballata. Pereżempju anonima jew miktuba minn awtur magħruf, reċitazzjoni pubblika nfassla b'xejriet strutturali u retoriċi li jżommuha fil-memorja kollettiva ta' poplu. L-iskemma metrika pjuttost riġida tagħha qis osservat tal-vers ġeneralment ortonarju fil-kastana, it-tiċkin tar-rakkont tal-fatti l-aktar essenzjali tiegħu, l-avveniment drammatiku straordinarju li fih innifsu qajla jintesa. U ritornelli rrakkonta intatt jew varjazzjonijiet inkrementali dawn huma xejriet formali u kontenutistiċi li bihom il-ballata tibqa' taqdi l-funzjoni kulturali tagħha x'inhija li tirrakkonta l-aġir drammatiku ta' personaġġi storiċi jew leġendarji għax, kif ngħiduha, ikunu għamlu storja tinkiteb. L-aġir drammatiku aktar ikun att kriminali, erojku, traġiku, jew ħafna drabi katastrofiku. Żid ma' dawn ix-xejriet il-funzjonijiet soċjali, kulturali li l-ballata spiss timmalja flimkien. Ngħidu aħna ir-rwol ġurnalistiku ta' aħbar moti b'mod sensazzjonali. Ir-rwol leġendarju storiku ta' rakkont b'motiv nazzjonali. Ir-rwol didattiku jew moraleggianti, jew ir-rwol bil-kontra sovversiv, ideoloġiku, jew propagandistiku, biskop politiku. U taraf il-ħakma fuq l-immaġinazzjoni kulturali, kollettiva, skużawni, ta' dan il-ġeneru orali tant versatili. Ħanħu ftit eżempji. Mill-ballata issa kieku tafu tiġġara. L-ewwel vers tal-ballata jimmarka l-intenzjoni sensazzjonali tagħha. Is-sejħa li semmija titlisem b'ton ta' tkazar bil-makabri ta' skandaluża tal-qtil f'kunvent kieku tafu tiġġara. U fl-istess waqt il-kellim maħkum mill-istaġib jinqed avvokattiv stilizzat ħuti biex iwettaq il-konvenzjoni l-oħra ta' bosta ballati. Is-sejħa lill-udjenza tiegħu bħalli kieku hija ta' ġewwa. Ħuti, ġema li qed tattendi għal kelma bejn il-ħbieb jew fost il-qraba. Kif nafu din hija formula ta' indirizz li mqar fl-istorja tal-letteratura Maltija weħeda għandha tradizzjoni qadima bħalma tixet il-kantilena mis-seklu 15 tleħħen l-istess sejħa, lajta stilizzata ja ġireni. U ja ġireni lil ġema nies qed titqis bħala ġirien u mbagħad wara il-kellim xi rakkontalhom il-waqa ta' daru bħalli kieku fid-dimensjoni empirika il-ġirien ma jafux b'waqa ta' dar ta' ġar. L-istess fil-ballata l-ewwel vers m'għandux lan ixandar ġrajja li kif jistqar il-poeta Annej fis-sitt strofa hija ħanikwota disgrazzja wisq kbira illi xandret mal-bliet. Iżda li jsejjaħ ġema għal reċitazzjoni retorika, insinwattiva u forsi anki xi ftit sedizzjuża ta' ġrajja diġà magħrufa sew. Il-fraternità bejn il-kellim u semmija ħuti f'dan il-każ mhix frott xi tarif ġdid li se jingħata iżda frott l-unanimità flit kazar
u fis-sensazzjonaliżmu bħalli kieku qed jiġborhom tgħidlhom ejja nitkażaw ftit b'dak li aħna il-koll diġà nafu. Frott l-empatija bejn l-aħwa jew il-ġirien dwar il-mod kif seħħew l-affarijiet, il-modus operandi, il-modus vivendi, il-mod kif teżisti il-ballata, il-mod kif topera u kif tissopravivi l-anja tal-fatt f'territorju kulturali okkupat minn ħafna ġeneri oħra orali, jistriħ ħafna fuq din is-sejħa inizjali li terġa' sejħ lil ġema ripetutament. Il-ballata mhix irreċtata darba u daqshekk. Niftakru li l-ballata l-iskop tagħha li terġa' tiġi rreċtata u rreċtata. Biex tqawwi li tkazar stilizzat ma' kull reċitazzjoni bħala memorja unanima u anonima. Sensazzjoni li hi ta' kulħadd għax mi ta' ħadd partikolari. It-tieni punt. Il-faxxinu b'delitt mistkerraħ. Fl-iskala emotiva dan il-ġeneru li jispikka wkoll għax jisfuma f'xulxin l-istkerriħ ta' avveniment orribli u l-faxxinu bih. Għajb li paradossalment jitħabbar b'ritmu spiritus. L-udjenza semmija u r-rakkontatur individwali tal-ballata huma kif jindikaw Marlin u Mark f'bosta waqtiet fil-pubblikazzjoni tagħhom amalgamati permezz ta' memorja waħda mqanqla minn mekkaniżmi mnemoniċi, fin mekkaniżmi li l-iskop tagħhom huwa illi tal-ġeneru wara li jibqa' miftakar minn ġenerazzjoni għall-oħra. Bħal ritornell li jservu biex l-udjenza issir parteċipi fir-reċitazzjoni, tagħmel il-versifikazzjoni tagħha u primarjament billi tibda tadotta l-ewwel il-versi ripetuti. Jiġifieri il-mekkaniżmu mnemoniku u repetizzjoni mhumiex tmiem fihom infushom huma il-punt ta' dħul tal-udjenza fil-reċitazzjoni. Għax l-udjenza l-ewwel ma tibda tidra hija ir-ritornell. Dana se naqdu mbagħad mal-aspett inkrementali iktar tard. Ir-repetizzjoni min natura tagħha hija proprjetà pubblika. Il-parti tal-versifikazzjoni popolari li l-pubbliku jagħmel tiegħu l-ewwel. U għalhekk li xejriet formulajċi tal-ballata jiksbu leħen kollettiv malajr, bil-konsegwenza inevitabbli tal-oppost, tal-varjanti. Imqar fl-istess ballata, il-prinċipju tal-varjazzjoni jbejjen il-prinċipju kontrastanti tar-repetizzjoni. Bidbandil bejn leitmotiv persistenti u l-permutazzjonijiet tematiċi u strutturali tiegħu. L-insistenza fuq l-istess fatt u l-bdil il-varjazzjoni anka fl-istess ballata fuq dak il-fatt. Dan huwa gost ta' trasmissjoni. Mhux biss fatt storiku, ma gost fit-trasmissjoni tiegħu. Dan jgħod ħafna l-mod kif il-ballata tinsex dettalji ġodda ma' fatt ċentrali li kontinwament jiġi konsolidat. Ngħidu aħna. Il-fatt ċentrali moti fl-ewwel strofa ħanikwotah. Fil-kunvent tad-Dominikani sabu f'gatu maqtul f'demmu l-imsejken Lettur Grimani. Jisfa ripetut fit-tieni strofa, iżda biżżieda tat-dettal makabru. b'20 daqqa ta' stallett. It-tielet strofa mbagħad terġa' tinsisti fuq l-istess avveniment ċentrali u l-istess appell għal ħasra lejn il-mejjet. Mejjet sabuh l-imsejken. Tat-tieni strofa, iżda żżid id-dettall kruċjali ħanikwota muftieħ mormi fil-ġnien u misjub minn tifel. Imbagħad ir-raba' strofa terġa' tfakkar lis-semmija li Patrick Grimani huwa mejjet. U lil muftieħ mormi fil-ġnien biżżieda ta' dettalji oħra dwar il-qagħda li fiha tħallew il-vittma u l-post tad-delitt ġewwa kamartu il-bieb imsakkar. U bi preċiżazzjoni dwar fejn inħeba l-muftieħ moħbi qalb il-ħurrieq. Bħalli kieku għandek kamera dejjem qiegħda tiżżumja toqrob iktar lejn id-dettall. Din in-nisġa bejn l-istess delitt dejjem mislut mill-istrofa ta' qabel u l-partikolarità ġdida żvelata biex iżżid il-kurżità dwar ċirkustanzi dejjem aktar misterjużi hija dinamika tipika tal-ballata li tkabbar b'effetti ġodda ta' misteru, suspett u implikazzjoni l-istess kronika li tibqa' tisħaq fuqha. Din it-teknika tfakkar fir-ripetizzjoni inkrementali ta' ballati ta' pajjiżi oħra, fosthom dawk Ingliżi u Skoċċiżi b'versi wara xulxin li jtennu l-istess tqarrija ħlief għal sostituzzjonijiet żgħar iżda kruċjali għall-iżvolġiment tar-rakkont. Fil-ballat orali u f'dik letterarja li segwi, ħafna mill-karattri tagħha, mill-karattru tagħha r-ritornell u d-dettall ġdid huma dejjem ingranati f'xulxin. F'mekkaniżmu wieħed li
huwa jitambar l-istess avveniment jiffabbrika faxxinu, stmerrija u suspetti dejjem aktar qawwijin dwaru. Ngħidu aħna, il-motiv tas-satra jeħtieġlu jingħad darbtejn f'żewġ strofi li bejnietom mitennu l-vers il-muftiħ mormi fil-ġnien qabel ma jisfa elaborat b'dettalji ta' satra aktar suspettuża fir-reqqa insinwattiva tagħhom u moħħbi qalb il-ħorriet. Punt ieħor u ftit kontrastanti ma' dal għadni kemat, ir-rakkont huwa lakoniku. Minkejja ripetizzjoni inkrementali l-ballata hija ġeneru tipikament skars fid-dettall narrattiv, blakuni fl-isvolġiment tal-ġrajja li l-udjenza jeħtieġilha timla mill-istħajjil jew mill-arfin storiku tal-fatt. L-anja tal-fatt sikwit tibda b'ħafna fatti nieqsa, in medja stress jiġifieri f'nofs l-affari u allura mingħajr preambolu jew sfond elaborat. Mil-ftuħ għall-arrieda f'nofs iċ-ċirkustanzi immedjati tal-każ, il-ballata sikwit ukoll timxi b'ħeffa narrattiva lejn il-qofol tal-ġrajja fi progress lineari. Jiġifieri mingħajr wisq taqlib fl-ordni kronoloġiku tar-rakkont mingħajr plott effettivament kif josservaw Marlin u Mark bil-kumment u nnifsu konċis tagħhom. Ħanikwota mill-bidu għall-iżvilupp, għar-riżoluzzjoni, għall-kastik. Il-tranzizzjoni maġra u lakonika minn avveniment tal ieħor iżid fil-ħeffa tas-sekwenza fattwali billi jitneħħew mal-fatti qatt ta' konġunzjonijiet naturali fit-taħdid tagħna. Tant li l-konnessjonijiet loġiċi jew empiriċi li jwettqu mixja raġunata bejn ngħidu aħna kawża u effett mhux dejjem jingħataw, ħafna drabi fil-ballati ma jingħatawx u mhux Maltin biss anki Ingliżi anki Taljani. Din il-konċiżjoni tipika tal-ballata ma kienx toħloq diffikultajiet f'kuntest fejn id-delitt u l-għajdu dwar l-aspetti misterjużi tiegħu kienu jkunu saru tarif pubbliku. L-iżvolġiment kemm xejn maħtuf ta' wħud mill-ballati sal-kull minu katastrofiku tagħhom, kultant biżżieda ta' element didattiku jew ideoloġiku fl-aħħar tad-dialogu bejn karattri li ġieli lanqas biss jiġu identifikati, jixed kif biċċa mill-gosti orali tal-ballata ġejja mit-tensjoni kontinwa bejn dak li qiegħed jiġi irreċtat u nuqqas ta' diskors ovvju dwaru. Stil li joħloq bħal intensità muta f'udjenza li qed tifhem ħafna aktar konnessjonijiet milli qed jingħadu espliċitament. Jiena fil-fatt ngħid dan ngħidulu l-għana tal-fatt. Ma ħafna drabi il-konċentrazzjoni mhix fuq il-fatt hija fuq l-insinwazzjoni li ma tingħadx, jiġri fuq dak li hemm nieqes, fuq dak li jonqos jingħad imma qed tifhem l-udjenza. Pereżempju, imarraq ġewwa demmu u mxewlaħ fuq is-sodda, sabu l-imsejken Patri, u mbagħad pawsa, la ġew Barbieri u inqas Tobba. Hemm qabża l-arrieda bejn id-deskrizzjoni relattivament elaborata tal-istat li fih instab il-Patri, maqtul fl-ewwel 3 versi. U mbagħad l-istqarrija maħtufa ta' vers wieħed dwar in-nuqqas ta' Barbieri u Tobba. Il-ħeffa u l-qosor rakkontattivi tal-aħħar vers jispikkaw aktar jekk jitqablu mal-iżvolġiment formulajku u gradwali ta' sem il-Barbier, il-kappillan u t-tabib f'xena daqstant makabra ta' ballata oħra, bint l-awditur. F'din il-ballata, it-tliet vokazzjonijiet jew professjonijiet jingħataw ruoli ugwali ta' fejda u dan iseħħ f'uniformità strutturali ta' 3 strofi sintattikament paralleli li riflettu l-importanza komuni ta' 3 professjonijiet. Minn bint l-awditur, tutto fatto ekka ngħidu batetija t-tabib alla aħfer binti aħfer għaliex ġuwa m'hemmx għalik. Tutto fatto ekka ngħidu batetija l-kappillan alla aħfer binti aħfer għaliex ġuwa ma baqax. Tutto fatto ekka ngħidu batetija l-Barbier alla aħfer binti aħfer għaliex ġuwa m'hawn imkien. Fil-każ tal-ballata dwar il-qtil ta' Grimani, b'kuntrast evidenti, l-iskarsezza tal-kliem hija analoga għall-iskarsezza tal-Barbieri u tat-Tobba. Il-plural idiomatiku la ġew Barbieri inqas Tobba għandu l-iskopi għal mistoqsija dwar l-assenza assoluta tal-persuni professjonali li normalment jissejħu f'każ ta' bniedem ferut, moribond jew maqtul. Possibbli li l-ebda membru ta' dawn il-professjonijiet komuni ma nstab. Jew hemm motiv ulterjuri għaliex fil-verità ma sejjaħ ħadd minn dawn il-professjonijiet komuni. Fejn il-ballata taqta fil-qasir, hemm tinstema aktar qawwija l-akkuża implikata tagħha. Għalhekk bil-konċentrazzjoni intensa fuq il-minimu tad-dettall u bil-mixja maġġla lejn il-kulminu katastrofiku, il-ballata taqdi funzjoni oħra
ħlif dik mnemonika. It-tkabbir tal-ajdut, tax-xnija, tas-suspett u tal-għajb permezz ta' diskors ironikament nieqes. Strateġija li bħalli kieku toħloq xandir mutu, qalb il-fatti mistqarra fil-wiċċ. Fil-pubblikazzjoni tagħhom Marlin u Mark jagħtu l-isfond meħtieġ ta' rwol indispensabbli tal-barbier u tat-tabib f'każijiet ta' delitti fatali fis-seklu 18. U dan ikompli jikkonferma kemm il-ballata qed timxi b'dinamika inferenzjali suġġestiva, kliem li ma jintqalx biex ifisser ħafna. Diskors lakoniku biex iqanqal dibattitu interjuri dwar ħaq li donnu mhux se jsir jew li se jiġi applikat ħażin. Bħalma jaċċennaw Marlin u Mark fil-parti kritika tal-istudju tagħhom, innuqqas assolut ta' mqar wieħed minn fost il-barbier u t-tobba biex jeżamna l-ġiżemmijiet ta' Grimani jseħħ f'kuntrast qawwi mal-kotra ta' nies. Ħanikwota ġejjin 100% biex jagħtu l-aħħar tislima tagħhom. Din hija turja ċara ta' rispett kollettiv lejn il-vittma li wara mewtu kien jistħoqlu trattament aħjar mill-awtoritajiet u l-istituzzjonijiet inkarigati mill-inkjesta. Anki din l-antitesi bejn nuqqas assolut ta' minu meħtieġ u l-folol li minkejja l-qawwa kollettiva ta' sentiment tagħhom ma jistgħu jagħmlu xejn, toħroġ aktar fid-der il-paradoss ta' responsabbiltà skartata mill-ftit nies ta' karika responsabbli u l-ħaq mistenni mill-kotra. Il-lakuni maħsubin tal-ballata kif qed naraw inqanqlu dibattitu siket, iżda xejn inqas inkwizittiv fl-udjenza. Implikazzjonijiet elokwenti li ma jingħadux. U dan il-fenomenu ta' elokwenza imbikma jseħħ f'udjenza li tkun bdiet tassimila ir-repetizzjoni inkrementali. L-insistenza titqawwa dwar l-aspetti suspettużi tal-qtil tal-patri. Hija wkoll udjenza li aktarx għandha għarfien tajjeb tal-iskema sħiħa tad-doveri tal-barbier u tat-tabib minn ballata oħra fl-istess tradizzjoni orali. Kif qed naraw u bħalma jiġri f'ħafna ġeneri orali oħra, l-intertestualità, l-eku ta' vuċi testwali oħra, tista' sservi biex innuqqas ta' kliem f'test attwali jinstema aktar. Minħabba skema letterarja magħrufa li f'kuntrast magħha l-kliem attwali jinħass insuffiċjenti. Punt tal-aħħar u tħares li xblikraħ. Sensibilità poetika sempliċi fil-poplu. Lodot retoriċi u letterarji msemmijin sa' issa, is-sejħa stilizzata, ritornell, repetizzjoni inkrementali, l-konċinżjoni insinwattiva, l-antitesi, iskiet elokwenti dwar aspetti suspettużi tal-każ. Daw lodot flimkien ma' xejri oħra formali tal-ballata bħall arranġament simmetriku, sija tal-ħoss, sija tas-sentenza, rawmu fil-poplu sens letterarju bażiku. Sensibilità poetika komuni li jekk ma kellix wisq profondità tematika jew sottilezza artistika, għall-inqas kellha l-ħila tapprezza kif fatt magħruf seta' jissarraf fi żvilupp narrattiv bi sfumaturi konnotattivi ħfief, modulazzjonijiet tonali li jimmarkaw iż-żieda fid-drammatiċità u anke b'figurazzjoni sempliċi. Imqar l-għażla bejn id-dialogu tal-karattri u rrakkuntar fit tielet persuna minn narratur omnisċenti għal ballati differenti jew it-taħlit ta' tnejn f'ċerti ballati juru ġeneru orali stabbilit biżżejjed biex iħaddem mekkaniżmi alternattivi ta' rakkuntar. Fil-kuxjenza letterarja sempliċi tal-udjenza semmija dawn il-varjazzjonijiet indraw bħala dinamika ta' ġeneru orali wieħed li huwa versatili fil-modi ta' proċediment narrattiv tiegħu għad li ċerti aspetti oħra bħal karatriċatti iżda fazzjoni mexxejja jew is-sentimenti qawwija ta' staġib, rabja, protesta, dwiddib indiema tal-għajb u l-bqija baqgħu xejriet pjuttost rikorrenti u stabbli tal-istess ġenu. Grazzi. Nikum għal klim oriġinali ta' 250 sena ilu, għalix huma klim li jinftim għalek qed ngħid. Jimporta tirrepeti l-mistoqsija, skużani. Jekk il-klim l-għana l-ismajna. Mhux oriġinali, mhux m'hemmx kwestjoni ta' oriġinali jew le, għaliex l-għannej kull meta jgħanni l-ballata jibdel dejjem, jibdel il-ħin kollu. Għax ikun qed jiftakara, m'għandux karta qudiemu.
U l-istess l-għannejja li kienu illitterati jew semi-litterati. Beda jkollhom mhux karta qudiemhom, sempliċement xi sors, meta mill-1853 il-qudiem dew joħorġu il-letteratura ta' triq dawk il-Kod Bazar. Mhux il-faxxil, il-romanzi, il-Kod Bazar kienu jkunu karta A3 taqsama f'16 u jiġu 16 il-faċċata. Hemmhekk kellhom xi ħaġa għal xi jirreferu u xorta kienu litterati, kienu jisimgħu il-min jaqrawhomlhom, jiftakru is-sustanza tal-istorja u kull darba li għannu anka l-istess għannej jibdilha kull darba. Per eżempju, id-Dani illum reġa' bidilha mill-aħħar li smajtu jgħannija fottu. Interessanti, però din li li kieku l-istess għannej li għanna oriġinarjament ftit jiem wara il-qtil reġannija ġimma wara aħna ipplotjajna meta seta għannija għaxem affarijiet li huma jsemmix u oħrajn li jsemmi. Affarijiet li jafhom ħażin u forsi sa jikkoreġihom u affarijiet li għadu ma jafhomx imma ġa jafhom ġol konvent u jafhom li mħallef kumbo. Li kieku għannija ġimma wara meta kienu ġabdew joħorġu l-sunetti l-oħrajn jagħtu bejnietom, kienet tkun differenti. Sanjazzju mifsuta ma nafux meta semaħħa u kif ġabara eżattament, dak ma nafux eżatt, għalkemm nafu li xaktar xu waqrib, għax kif ġan notat Marlin, isu rekordja. Tant ħada preċiża meta tistudja per eżempju ir-ritmu u l-aċċenti, tant isa recording fil-fatt, ħada eżattament ġa semmi ta' Marlin di. Ġifiri, dvarja memx tip ta' konsa ta' ċaġa ħara? Ġifiri, meta ħada Ignazio Saverio Mifsud, ħada bl-izbali kollox. Per eżempju, meta tajta l-ewwel darba lill-għannejja, ilu xi sentejn, għal ta' Science in the City kontajtilhom. Għallu li din ma titanix rridu nirranġawa, għax kien hemm ċertu klim li ma jirrimax, jew jitlef ir-ritmu tal-vers. Ġifieri minant min ħada Ignazio Saverio Mifsud, sewa kien ma kienx tajjeb daqs l-għannejta qablu, beda jitlef. Jew beda jitlef għax bdew jgħaddu snin. Sewa jew inkella veru ma kienx għannej mill-laqwa. Pero hemm test miktub fl-1750 u 60 ta' Ignazio. Ignazio, ġifiri jisu għaddew 12 sena. Ġifiri jista' jkun kien hemm kambjamenti. Sewa però. Almenu t-test li hemm huwa rekordjat kif semaħħa u kif ikkupjaw. Però ma semgħux iżjed, prof. Ma semgħux iżjed għax id-Dominikani żammew kollox għalihom. Jiġifieri l-istorja ma nbidlitx. Allura Ignazio Saverio Mifsud, mill-influenzi li kellu minn barra minn Malta, għax studja barra u vjaġġa, għaraf li ma kellux jibdel dak li sab. Jista' jkun li sar jaf xi ħaġa oħra ma' żmien, però żamm il-ballata kif kienet. Ignazio Saverio Mifsud kien qed jippjana, kien qed ħejji 3 volumi tal-Biblioteka Maltese li jisimha kull ma huwa ġabra tal-kidbiet Maltin bil-Malti jew bit-Taljan u bil-Latin jew inkella noti biografiċi fuq l-awturi. U it-tieni volum kien lest. Illum huwa mitluf, ħareġ l-ewwel wieħed biss. Hemm raġunijiet għalfejn ħareġ wieħed biss, għamlu ħafna flus, dam ħafna joħroġ dam xi 4 snin biex joħroġ issa. Meta ġabarhom nistgħu nkunu nafu għax intom dawk sibtuhom qegħdin flimkien. 11 sunet bit-Taljan u l-Malti u għedin fil-ġurnale, diary ta' sena partikulari. Mela ġabara f'dik is-sena. Għax huwa kien iżom rekord, kien attent, dan kien l-akbar kollettur tal-militenzja
illi għanna. Iġifieri id-data meta nġabru nafu, isek intom qed issibu verżjoni korrotta propju għax għadda ħafna żmien minn dakinhar. Korrotta fis-sens. Le, korrotta fis-sens. Jekk intom qegħdin tajdu kelma mħassra f'dak is-sens qed ngħid korrotta jiena għax tibda titlef. Dika waħda. Id-dubju tiegħu dan xtaqt insaqsi l-Bernard fuqha, meta nirreferu għal ballata u l-Marlin ukoll minħabba t-teżi tiegħek. Qegħdin ngħidu li bil-forsi rid ikun hemm udjenza aħna ħanajdlek għaliex. Għaliex jekk ma jkunx hemm udjenza mela mhix għanja imma hija letteratura miktuba nafu li kienu jkun hemm l-adunanze poetike. Missu stess kellu l-Akkademja dei Fervidi li hemm interessanti fil-każ kollu li għandna waħda bil-Malti. Għax normalment kienu jikbu bit-Taljan dawn eżatt kif tiġi għall-letteratura, id-differenza bejn l-għana u l-letteratura kienet tanni bil-Malti. Kif tiġi għal-kidba ħataqleb għat-Taljan awtomatikament id-diglossja. Issa, jiena ngħid, hemm xi xhieda li din ta' bil-ħaq kienet titanna ħlief il-ftuħ bħal tal-kantilena xi daw il-qadejja ġirini. Għax jiena qed nimmaġina li kien diffiċli intom iġibu pożina għandek, tibu rajtu. Għandkom l-ewwel pożija bil-isqalli jidilli dialogu bejn Sqallija u Malta. Bl-isqalli qed insibu diffiċli li kienu kollhom udjenza f'Malta li tismagħhom. Isu esperiment letterarju dan dan għandek laqa. Assonetti qed ngħid dan għandek laqa b'tema. Ma nafx xhieda hemm jiena li bit-Taljan u bl-isqalli sabu tnej bl-isqalli. Bħala tradizzjoni letterarja ġifieri hemm Maltin li kitbu bil-isqalli. Marcello Attardo de Vagnoli, per eżempju, li għamel il-kanzoniere tiegħu bit-Taljan kollu, però għandu poeżija waħda bil-Malti. Bil-isqalli. U fl-istess żmien propju dejjem fl-istromata ta' hemm l-Abate Bocca di Foco Palermitan li kien Malta li kiteb intermezzo għat-teatru biex jitmejjel come parlano corrottamente l'italiano le donne maltesi. U allura inti għandek, pubblikajtu għandek hemmhekk, għandek il-figura Italjan kanoniku Pantalone. Figura u li qed jitkellem bit-Taljan tat-Toskana, più o meno. Li qed jiġri wara di Vittoria l-Maltija. Li min li jitkellmu bit-Taljan imma fil-fatt jitkellmu dak li kont qed tajt int b'sqalli ma' affeċ, eċetera. Imma li fil-konċezzjoni f'moħħa qed titkellem bit-Taljanoli u għandek lan tal-abbati li jismaħħa u qed jgħid il-Madoff u għamel il-play propri biġa. U mbagħad meta tirreferi lej is-serva li ma titkellem qatt, Grezzja, però mek titkellima bil-Malti. Mela qed għandha dialogu ma' Pantalone u bit-Taljan kollu komplimenti, ovvjament, impressjona. I twieġbu bit-Taljan tagħha li sqalli, u mbagħad iġri Grezzja mur, imxi tir bħala sfur, iddur fuqha ġifieri għandek tlet safef, ġifieri hemm tradizzjoni b'xi mod. U għandna manuskritti ieħor dejjem ħarbilna ta' Frankolanza. Ġesu Kristu fl-aħħar ċena jitkellem bit-Toskan u l-Apostli bl-isqalli. Ħarbilna u Malta mela. Frankolanza f'dak li qegħdin jgħid inti, il-Ġermolti Studies. Ignazio stesso. Per l'omicidio successo in persona del padre lettore Vincenzo Grimani, canzona in maltese. Non so. Canzona. Barra minn hekk għandek is-simbolizmu tan-numru 5 li semmejt jiena fl-aħħar. Sewa. Italjan, taħsbu li kienu jitannew bit-Taljan dik id-domanda. Le għax inti kellek fis-soċjetà Maltija, dak iż-żmien jiġifieri immaġinaw patri jinsab fil-konvent fiċ-ċella mejjed. U weħel wieħed sqalli
L-ewwel ma weħel kien wieħed qalli, allura inti kellek ribellioni permezz ta' dawn is-sunetti, ribellioni kontra dis-sitwazzjoni li jeħel wieħed mhux ħati. U s-sunetti juru qegħdin jippuntaw li hu assisi patri ieħor Malti. Jiġifieri m'hemmx mod ieħor. Huma sqallin mela li. Lek għandek tnejn bl-isqalli. Imma probabbli miktuba minn Imminti kellek komunikazzjoni kbira, kellek patrijiet sqallin fil-konvent tad Dominikani, patrijiet Maltin fil-konventi tad Dominikani sqallija, jiġifieri dan kien għaddej tantu veru li meta sar il-qtil il-kapijiet tal-konvent kienu jinsabu flaqa sqallija u ġew malajr. Però għandu raġun ukoll Oliver għaliex hemm l-aħħar 2 u 3 mill-sunetti miktubin żgur minn Maltin għaliex tinduna li il-dettalji li dinjatu huma iktar lokali. U l-istil huwa totalment differenti, ferm aktar elaborati, jien nissuspettu xi ħadd mill-kolleġġju Militense jiktibha. Imma kif qed jgħid ma jmurx Malti, jmur Taljan. Għax essenzjalment qegħdin hawnhekk fuq tradizzjoni orali. U eżatt kif m'intix qed tannija, tispiċċa qed titkellem fuq letteratura, mhux qed mhux importanti, imma il-ħin kollu fuq dak il-ħabel stirat. Ħanajt kumment fuq dan. L-ewwel nett il-ġeneru jgħod ħafna, Olvin, jiġifieri meta tajt sunett, u mbagħad b'lingwa oħra jew b'żewġ lingwi oħra, u mbagħad tajt ballata bil-Malti, għandek diġà żewġ varjabbli li trid qishom ħafna. Il-ballata, il-bidu tagħha u tal-kantilena u anki id-dokumentazzjoni li għandna. Jiġifieri kemm fuq il-kantilena, kif jgħidu Wettinger u F'Satni, kantileni kienu jitkantaw fit-toroq. U kemm f'dal-każ għandna dokumentazzjoni ċara li di kienet jiġifieri forma ta' kanzone. Imma apparti minn hekk, fl-istorja nnifisha tal-ballata hemm kambjamenti sħaħ. Jiġifieri altru tajt il-ballata orali, jew minn isejħilha tradizzjonali, u l-ballata letterarja li tinkiteb minn bniedem kolt imma li jkun qed jikkopja ħafna xejriet tal-ballata orali, jew inkella li jiftakar biċċiet minn ballata orali imma mbagħad jagħmel kompożizzjoni u letterarja. Ifimni, il-bnidem kolt jiena qed, mhux hi kolta, jiġifieri le bħala diskors jekk inti tagħmilha kolta wisq, x'se jiġrilek il-funzjoni populeska tagħha tintilef. Issa, mbagħad barra minn hekk trid tqis varjabbli ieħor dak storiku. Jiġifieri il-ballata jekk tfittex f'enċiklopediji Taljani issib kanzone e danza. Bdiet minn hemm. Bdiet b'taħlita ta' tnejn, għalhekk għandha dak ir-ritmu u kellha moviment, semiċirku, mbagħad jingħaqdu f'ċirku. Jiġifieri moviment li nsibu anke f'aspetti folkloristiċi anke Maltin oħra, jiġifieri ġie kkopjat anke minn Malta. Mill-Medjuevu l-qudiem din l-użanza li qed ngħid li kellha jiġifieri tradizzjoni pjuttost riġida, tħaltet mar-romanz kavalleresk u minn hemm bdew tipi differenti ta' ballata, l-ballata epika. Hemm uħud minnhom għandhom 70 strofa fl-Ingliż, fl-Iskoċċiż, li jieħdu karattri mir-romanz kavalleresk u rakkont fuqhom ma jispiċċa qatt. Aħna b'mod iċken għandna xi ħaġa simili, pereżempju Fluqa Briffa, Toni Bajjat għandna l-ballati tagħhom daw, u l-istess jiġifieri tara rakkont verament episodiku b'daw it-traċċi eroiċi. Jidħlu wkoll elementi fantastiċi. Eqreb tagħna il-ballata mbagħad tiġi iktar dik illi nafu bi aħna, jiġifieri għax tħaltet ma' romantiċiżmu, daħlet il-filosofija ta' Herder u ta' romantiċi, jiġifieri ta' il-lingwa tal-poplu li għandha tkun il-lingwa tal-poeżija u dika ta' spinta mbagħad lill-ballata kif nafu għallu. Imma l-aspett popolari tagħha u anki kantat tagħha huwa xejra essenzjali, Anki u tinduna mir-ritornell, mir-repetizzjoni inkrementali. Ekku. Le ma għax Jordania żejra, ta' tfal jitmelħu
bit-teacher tagħhom. Kanzonċina jgħidilha. Dan kien jisma' dan kien raġel kurjuż ħafna. U kull ħaġa ġdida li jara iniżilha. Kien bibliotekarju wkoll. U li għandna interessanti li kien jiddatuhom fid-dajri, dik favori ġifieri morru u waraw f'liema ġurnali qegħdin bħala annu. Għax hu kien jikteb waħda wara xulxejn dan. Aħna fil-letteratura jiġifieri nitkellmu fuq evidenza esterna, kif qed ngħidu, jiġifieri dokumentata minn bnadi oħra. U evidenza interna, imma anke internament, il-karattru tal-ballata li inti iżżid dettal żgħir ma aspett li qed tirrepeti bil-mod tar-ritornell juri li għandek skop mnemoniku, jiġifieri dak li jkun jismaħħa, jiftakara u jirreċta. Il-test li hemm huwa miktub minnu jew huwa miġbur minnu? Miġbur. Jiġifieri fil-tradizzjoni orali importanti ħafna id-distinzjoni li kienet qed taċċenna li Marlin li oriġini ma tantx tidħol fit-tradizzjoni orali għas sempliċi raġuni li ġeneralment biktar riċerka dejjem tmur iktar lura. Jiġifieri taħseb illi pereżempju daw l-erba' versi dil-kwattrina kienet tas-seklu 17 u mbagħad issib ftit evidenza oħra u terġa' tmur lura. Imma id-data speċifika li kollna tal-ewwel ġbir tagħha u xek, jiġifieri mill-manuskritti. Nagħmlu differenza bejn il-kompilatur u in-teorija tista' tinkitbet fl-1738 jew f'40 u baġġa bara ġittidej 10 snin wara. Tannit ftit ġranet wara inkitbet. Inkitbet li effettivament istantanjament wara 4 snin wara u hu kellu l-kopji għax hu ġabarina rajtu, ma di partikolari ma ġiġborhom flimkien, mhux neċessarjament jikopidi. Intom ta' toħraġuna x'intom tajdu li Barbieri u Tobba kien hemm fil-fatt, Melekku jgħid ma kienx hemm għax kienet friska. Ma u ma jiex ma kienx hemm, laġew, ma fil-fatt ma jitfaħħa fil-plural biex jenfasizza. Allura mbagħad huwa ħadd ma taħtax. le mbagħad huwa le. Il-Barbier kien is-serġi dak iż-żmien. Iżgur. U Tobba. U ħadd ma mar li da ħallu hemm u kif ġaqal Bernard. Ma il-punt huwa mill-evidenza interna tkun taf b'wieħed u ieħor meta qed hija l-epoka tagħha għaliex ħabba d-dettalji li jkunu nieqsa jew miżjuda u imma l-effett ukoll li qed jgħid Bernard. Seta' kien jaf li fil-fatt marru. Il-Barbier f'ħafna każijiet kien ikun il-kirurgu fej jonqos anka fej jonqos it-tabib. Pereżempju għandna illa li xkien kien il-bniedem tax-xafra biex niftehmu. Anka fuq ix-xwini. Min imur jgħalni fuq id-delitta ġiġa, mhux se jmur jgħalni fuq id-delitta ġiġa 10 snin wara, ħajgħanni fil-perjodu li sar. Imma naf niġbora 10 snin wara għax insiba dokumentata. Imma jagħmel sens fil-fatt li jiena nanni fuq id-delitta ġiġa 20 sena wara ma jagħmilx sens tkun għaddiet passer. Le, għax inti biex tkun relevanti huwa fil-perjodu ta' meta kulħadd qed jiddiskutija. Għaliex ir-relevanza hija inklinata ma' żmien. Għaliex inti turi għaliex inti tiġbed interess għax għadha friska l-ħaġa kif tgħaddi għaddiet daqshekk. Imma baqgħu joħorġu dak kull punt jgħid l-Andrija baqgħu joħorġuhom bil-kosba. Id-diskussjoni interessanti ħafna, jekk nistgħu nkompluha għandna ħbib tagħna nistgħu nagħmel l-inbit u għandna tnaqqir. U għandna l-għana wkoll. Fidejk Di ta' Tobba hija partikolarment interessanti għaliex di kienet maquda ma tal-isqof. Tal-isqof kif kien San Ġwan qed jiċċelebra San Ġorġ mal-kavallieri tal-lingwa tagħhom li kien il-major feast għalihom. Da se nerġgħu nuża l-kelma fuq da l-faran ta' melħa li hu qabad u bat il-kirurgi tiegħu San Dominku biex jitilgħu fiċ-ċella.
Il-perjol batum da jajtu, bat il-kirurgi jajt u l-assessur. Il-perjol, il-sottoperjol għax liħor kien imsiefer, kif għalu l-wem tal-isqof, għallilom intom għawġew ma titħlux, ma tkom ġurisdizzjoni, sadattant pero ħalla l-imħallef tal-Grammastru jitla fuq u jagħmel speċi ta' ċess, il-kumbo. Dawk ħallihom barra l-isqof tnaffar meta dak ġew u keċċihom l-barra, għallu jek tritarom il-knisja għaxem nizzinnieħ, sadattant ħaslu l-ġisem, libsuħ u nizluħ il-knisja għalla. Bizgur ħat ma jinduna bxej. Xorta waħda l-isqof batom il-knisja u għadu jeżaminaw emmek. Issa, dal-annej qed isemmi dal-kirurgi kienem dil-battalja sħiħa d-dejja fuq ġurisdizzjonijiet. Jekk inti semmejt l-istati ta' il-ġurisdizzjonijiet kienet l-iktar ħaġa gravi fuq għadil ħaġa. Fil-fat, ħaġa li ma semmejniex, meta għax di semmuha fid-djarji, meta ġew biex jagħmlu l-funeral, laqqas reliġjużi ma ħallew jieħdu ħsem fil-purċissjoni tal-funeral biex żgur ħadd ma joxhom xejn tant twerru tagħmlu damage control. Kif saru jafu bih, ippruva daħlu. Issa naftitana. U infakkar. Għanna nibdew l-għana. Qabel. Ismawni wahda. Aw għanna man għal-Karl. Għaduna. Għanna l-Karl għet biħ il-kodba il-ktib ta' Marlene u ta' Patrimat. U issa l-għana fidejko. batnaqni ismawni sejjer najt jena għannajt fuq li tawni ma konċ ednejx f'dak iż-żmien. Mux biex jien ma'kom nora, imma jien nivvinta minn moħħi u mux bħalkom ta' fuq iskola. Ta' minn moħħi kien qed inkellimkom ġenwin wara issa tiġġudikawni ħbibti jgħajli li ħażin. Lana inħobba fija ma nsib l-ebda ndob li la tagħtu ħtija towwar il-Marlene Kirkhope. Ma'kom jien niftaħar imma jien wieħed mill-għannejja
Tija l-marlin jentajta u dar patrilja uħdejja. U sana nilkom l-axaranja f'moħkom din zommu tifkiran. Naħseb tijaj l-axar wahdan min qalbintikom il-bono siran. ħad pjaċir jiena ma ġemkom kem nishtiq li nibqa' magħkom tal-li għattu tisimawni min qalbi nirringrazzjakom.